B'allokazzjoni ta' 5 miljun euro l-Awtorità tal-Ippjanar nediet għat-tielet darba l-iskema Restawra Darek bilan li tkompli tħeġġeġ l-investiment fir-restawr u l-konservazzjoni ta' proprjetajiet privati li jinsabu f'żona ta' konservazzjoni urbana u binjiet skedati fi gradi 1 u gradi 2. L-iskema għandha lan ukoll li tixpruna r-riġenerazzjoni fil-qalba tal-ilbliet u l-irħula Maltin, bir-restawr ta' faċċati ta' djar b'karatteristiċi Maltin. Mindu tnediet l-iskema aktar minn 1700 sit ta' dar antika fosthom familji li xtraw l-ewwel dar tagħhom ibbenefikaw minn 18 miljun euro. L-akbar ammont applikazzjonijiet saru mill-belt ta' Sliema u Ħadżebbuġ. U din waħda mid-djar li benefikat minn din l-iskema l-kap eżekuttiv tal-Awtorità Johan Buttigieg qal li din l-iskema stiftaħ l-kategorija ġdida l stati jgħinuna lil grupp ta' nies li jiftehmu bejniethom biex jirrestawraw faċċata ta' dar li taqbes il-50 metru. Qal li bħala kategoriji l-oħra dawn is-sidien sieħdu rivużjoni ta' 70% tal-ispejjeż tax-xogħol tal-restawr u konservazzjoni fuq il-faċċata sa massimu ta' 20,000 euro. L-iskema hija once li tiftaħ hija on first come first serve basis. Ġifieri is-sistema hija kollox online u minn jekk apposta biex ma jkunx hemm min jidaħħal applikazzjoni tard jew inkella allura kull applikazzjoni tidħol waħda wara l-oħra, qegħdin nagħtu dan il-pre-avviż biex il-periti u anka in-nies jieħu jagħmlu il-homework tagħhom biex imbagħad jippreparaw l-affarijiet li għandhom bżonn. Il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borch qal li din l-iskema qed tiġi finanzjata mill-fondi li nġabru mill-iskema ta' regolarizzazzjoni tal-ippjanar. Skema li l-flus li nġabru minna din jintraddu għal kwalità ta' ħajja aħjar tal-poplu tagħna. Kellna il-possibilità noħorġu tielet sejħa għaliex l-ekonomija kibret, il-gvern il-pajjiż għamel surplus u dak is-surplus il-gvern qed jagħtih lura lin-nies l-istess l-Awtorità tal-Ippjanar fejn qed naraw kif inkomplu nsebbħu t-toroq tagħna billi n-nies jingħataw flus ħalli jirrestawraw il-faċċati. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar Krista Ġus qal li l-ewwel skemi nħatfu kollha jinbis wara li tnedew u għalhekk il-Gvern ħaseb biex din is-sena il-pubbliku jkun avżat minn qabel. Qegħdin ngħinu ħafna familji li jistgħu jibbenefikaw minn ammont ta' 10,000 euro sabiex ikunu jistgħu jtejbu l-faċċata tagħhom tajjeb li ngħidu li mal-faċċata tista' tibbenefika wkoll ittejjeb gallerija, tista' tejjeb l-aperturi u kienu numru sostanzjali ta' nies li benefikaw minn dan il-fond. L-Awtorità tibda tilqa l-applikazzjonijiet għal din l-iskema mill-10 ta' Ġunju li ġej. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.